Fil-Parlament fit-tweġiba l-mistoqsija tad-deputat Laburista Stefan Bontempo ħareġ li mis-sena 2008 lil hawn il-paga minima nazzjonali ta' dawk il-persuni ta' 18-il sena jew iktar żdiedet biss b'16 euro fil-ġimgħa. Fl-2008 l-paga minima nazzjonali kienet ta' 142 euro 39 ċenteżmu. 4 snin wara, jiġifieri fis-sena 2012, il-paga minima nazzjonali telat għal 158 euro u 11 ċenteżmu. Jiġifieri fuq medda ta' 5 snin, il-paga minima nazzjonali żdiedet b'16 euro fil-ġimgħa. Din iż-żieda tikkuntrasta b'mod qawwi ma' kemm żdiedu l-pagi tal-Prim Ministru u tal-Ministri fl-aħħar snin, żieda ekwivalenti għal 500 euro fil-ġimgħa. Min tarif moti fil-Parlament jirriżulta li min jaqla paga minima is-sena l-oħra ddaħħal 8,000 euro. Fl-istess ħin is-sena li għaddiet, id-dħul medju tal-Prim Ministru, tal-Ministri u tas-Segretarji Parlamentari kien ta' 80,000 euro fis-sena, 10 darbit aktar. Bejn l-2008 u l-2011, id-dħul totali ddikjarat tal-Ministri kien ta' 5 miljun euro. Bl-iktar Ministru li jiddikjara dħul ikun Mario De Marco, 196,000 euro b'kollox. Apparti jidħul mix-xogħol politiku tagħhom, numru ta' Ministru u Segretarji Parlamentari jiddikjaraw dħul ieħor fost l-oħrajn minn xogħol fl-Università jew minn uffiċċji legali.